Oliver Friggieri se jkun it kumitat li se ħsieb il-kommemorazzjonijiet ta' dati storiċi importanti għal pajizna. Dawn huma l l-mitsena mis sette ġunju, il-mitsena minn meta bdew id-diskussjonijiet mill-Assembleja Nazzjonali għal-Kostituzzjoni li fissret il-Self-Government u l-40 sena anniversarju mill-festa tal-31 ta' Marzu. Fisqarrija dan ġimħabbar untqal il-professur Friggjeri kien diġa meċċa l fundazzjoni Celebrazzjonijiet Nazjonali imwqqfa fl-2013 u u għaxira li kunu li meċċi dan il-Kumitat li fakkar t-leġrajiet importanti fl istorja tal-pajis. Il-Kumitat diġa kellu l għolla għatijaw. Olve Friggjeri u għal-autur ta' numru ta' romanzi, novelli, poezija u kritika maħruġin f'Malta u f'diversi pajizi barranine uħut biex xol tijaw ġi maqlub f'diversi lingwi. bl studji tijaw bl-Inglis u taljan deru fatt kbir ta' revisti akademiċi internazzjonali. Riċenti u għana tal-medalja ta' DEP mill-Akademja tal-Malti. Il-membri fil-Fondazzjoni ċelebrazzjoni nazjonali fl imke ma' ċermen Oliver Friggieri u ma' Filip Farrugia Randon, John Zarp, Gianni Zammit, il-professur Rejman John, Mario Farrugia Borċ, Anabel Stivala, Albert Marshall, Lubondi, Jason Busuttil, Lino Farrugia u Sandro Kicer.